Daħlu fis-seħħ emendi legali fil-liġijiet tal-kompetizzjoni u l-konsumatur bil-għan li pajjiżna jkollu liġi tal-kompetizzjoni b'saħħitha u konformi mal-Kostituzzjoni ta' Malta. Dan wara li l-Qorti Kostituzzjonali ddeċidiet li l-Uffiċċju tal-Kompetizzjoni bl-ebda mod ma jista' jimponi multi. Għaldaqstant il-bidla ewlenija hi li l-istess uffiċċju jista' jagħmel l-investigazzjoni tiegħu iżda għandha tkun dejjem il-qorti li tiddeċiedi jekk hemmx ksur ta' liġi. Godwin Manġon, id-Direttur Ġenerali tal-Uffiċċju tal-Kompetizzjoni, spjega li b'dan il-mod se tkun biss il-qorti li timponi l-multi. Issa l-uffiċċju wara li jagħmel l-investigazzjoni tiegħu u jsib li hemm ksur imur quddiem il-qorti sabiex il-qorti tara l-każ tisma' x'għandha tgħid l-uffiċċju anke l-partijiet l-oħra u tiddeċiedi jekk hux veru kien hemm ksur u anke wkoll timponi multi. Emenda oħra hija li meta l-uffiċċju jiddeċiedi li jmur jagħmel spezzjoni fil-bini ta' xi kumpanija privata jitlob mandat minn maġistrat li jkunu li jagħtih l-awtorizzazzjoni meħtieġa. Introduzzjoni oħra hija li issa tajnihom li l-partijiet m'hemm bżonn li jinkriminaw lilhom infushom. Jiġifieri li jekk aħna nkunu qed insaqsu xi ħadd tal-kumpanija u dan jista' jiddeċiedi li ma jirrispondix f'każ li jkun se jikkrimina ruħu jew il-kumpanija. Iżda dan ma jfissirx li ma jippreżentax xi dokumenti li l-uffiċċju jitlob. Intant, fi-stqarrija l-Ministru għall-Ġustizzja u Bonnici qal li l-Gvern qed isaħħaħ id-drittijiet fundamentali tal-intrapriżi u negozjanti filwaqt li jaċċerta li l-uffiċċji rispettivi jibqgħu monija bis-setat b'saħħithom u proċeduri effettivi biex investigaw ksur tal-liġijiet konċernati. Segretarju Parlamentari Deo De Battista qal li b'dan il-mod se jkun hemm qafas regolatorju komprensiv u b'saħħtu li jirrispetta l-Kostituzzjoni u li jkun ekwa l-benefiċċju ta' dawk kollha involuti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.